Il-mistoqsija Wilfried tiġi waħedha għalfejn min se joħroġ jivvot għandu jażel it-tim tagħkom. Naħseb li fl-Klin għandna issue ta' leadership hawnhekk. In-nies iħossuhom li l-istil ma huwiex wieħed li jilqahom biex jipparteċipaw b'mod attiv. Ħalli jiġu għal xi attività. Imma qed nitkellmu fuq li tkun active citizen, qed nitkellmu fuq sitwazzjoni fejn ċittadin jipparteċipa. Mhux qed ngħid fl-amministrazzjoni, imma li l-idea tiegħu jitwettqu. Fil-preżent mill-maġġoranza nazzjonalista ma jaħdmux kif suppost mal-kunsillera kollha. Hekk qegħdin 5 kunsilliera għandek tlieta li huma li għandhom il-maġġoranza jaħdmu u x-xogħol jinqasam tajjeb. Aħna t-tnejn l-oħra li għandna ta' parsi dekastieri ma nużawhomx fil-kastana tiegħi għandi iż-żgħażagħ l-isport u kemm tgħidli kemm ħallewk biex taħdem fuq dal-qasam ngħidlek xejn fit-tliet snin. Għandhom jażlu tim Klin għax beħsibna naħdmu f'tim wieħed. Qegħdin tlieta differenti. Jiena naħseb li t-tim Klin u aħna nikkampanjaw bħala tim qegħdin. L-interess tagħna li nkunu tlieta hemm bħala tim. Minut li teqpa' fil-kontest attwali status quo li jkollok maġġoranza ta' tlieta u tnej. It-tnej l-oħra sfortunatament nista' nipprova l-istorja provat li l-effett tagħhom ikun limitat. Aħna tim maqut, ħankunu lesti hemm għar-resident. Naħseb wasal iż-żmien ta' verament mhux bidla kosmetika, bidla ta' vera biex il-Klin joħroġ mill-istaġnar li qed fiha. L-idejat nixfu, m'hemmx idejat ġodda, xejn mhu kreattiv. Wasal iż-żmien li t-tim tagħna jiena, Wilfried u Maris nagħmlu differenza għall-Klin. Tim Klin li sem fih innifsu qed jirrifletti x'biħsu jkun jagħmel. It-tim ma' qudiem flimkien ħadd mhux se jimxi għal rasu ħajaħdmu f'daqqa għall benefiċċji tal-komunità tagħna. Għalhekk nappella li l-elettorat jikkonsidra dal mhux il-kwalitajiet fit-tifel tiegħi biss, jiġifieri imma anke fi sħabu li jemmew li nemmen li għandhom ukoll karatteristiċi simili. U jistgħu jagħtu lill-Klin xi ħaġa ġdida. Issa għandna numru ta' snin b'nies tajba u li ħadmu imma meta jgħaddi ż-żmien l-idejat jonqsu. L-entużjażmu imajna u jkun hemm bżonn freskezza. Idea ġodda, nies ġodda b'entużjażmu ġdid. Għandna tim rik fid-diversità. Ġifieri għandek jiena minn naħa tiegħi għandi background fl-edukazzjoni u bħala student tal-liġi naħseb nista' naħdem ħafna fuq il-fondi, mod speċjali EU funds. Għandna lil Maris, persuna eċċezzjonali kemm nieħu pjaċir fil-home visits, tara kemm hija viċin tan-nies, Maris Azzopardi. In-nies iħobbu u tħossok komdu titkellem magħha. Dejjem man-nies u beħsibna nibqgħu qribhom u ngħinuhom u nismagħhom. U bad da dubja għandna l-Martin Fenek li huwa bniedem eċċezzjonali għax dejjem isib ħafna appoġġ fih u bniedem diġà kien konsillier, allura huwa jista' jiggarantixxi il-kontinwità. Aħna mhux nkunu bidu ġdid jisu bdejna mix-xejn bla esperjenza. Hemm Martin li ħajgwidana biex nibnu fuq it-tajjeb li daġġar nbeda. Ġifieri dik naħseb it-tliet kwalitajiet li semmejt b'xi mod jistgħu jiggarantixxu lir-residenti tal-Klin li t-tim jekk nagħtaw il-fiduċja għall-ewwel darba fl-istorja, ġifieri nikbu l-istorja flimkien. Tim li kien jkollu maġġoranza dan il-Kunsill, tistgħu jiggarantixxu kontinwità, innovazzjoni u anke kuntatt ħafna man-nies, jiġifieri ħankunu viċin tagħhom biex nkunu maqtuwajn mill-poplu.